Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil reġa' wera li mhuwiex kontra kull żvilupp ODZ. Din id-darba stqar li meta jsir dan it-tip ta' żvilupp għandu jsir taħt kundizzjoni. Inti għandek tażel area ODZ illi hija diġà żdingata. Meta ltaqa' mal-Front Ħarsien ODZ, Busuttil sostna li l-Oppożizzjoni lesta toħroġ b'idejat. Tipprepara ruħha biex tkun gvern alternattiv wara toħroġ bl-idejat. Iżda mistoqsi x'siti alternattivi jipproponi għall-American University of Malta wieġeb hekk. Nista' noffri kafè lil kulħadd, Matthew, tista' tgħidilhom joffru kafè, please? Ħalli wieġbek, le. Ara, l-għonet l-Oppożizzjoni mhijiex qiegħda hawn biex tagħti alternattiva għat-taħwit tal-gvern sewwa. Mistoqsi mill-ġdid din id-darba minn midja oħra, Simon Busuttil reġa' wera li f'dan l-istadju m'għandux proposti. Mela fuq l-ambjent huwa suġġett illi fih hemm policy forum u mhux se nippreemptja l-konklużjoni tiegħu. Minkejja li għadda xahar minn ġie żvelat is-sit proposta l-Università, Simon Busuttil m'għandux alternattivi. X'inhuma l-alternattivi tiegħek għal Ħanatu ċans il ċaħti wara paċenzja. Staqsejna dwar xi jgħid issa dwar it-teżi tiegħu li l-Gvern naqqas l-istandards edukattivi b'emendi fl-avviż legali li jirregola l-universitajiet. Dan fid-dawl li Martin Scicluna li tant kien jikkwota xejjina. L-ewwel Busuttil rrid jiċċajta. Teżi tal-Università? Mbagħad għajjar lil Scicluna b'diskrepanzi. Meta jgħid li huwa indipendenti u mbagħad jiddefendi l-legal notice li qed jagħmel il-Gvern, naħseb li hemmhekk hemm diskrepanza. Fl-aħħar reġa' njora d-domandi tagħna u minflok reġa' staqsa għal kafè. Okay, xi ħadd ieħor? Le, mela noffru l-kafè, okay?